Taf kif tista' tagħmel id-dar tiegħek aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija u l-ilma? L-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma tipprovdi servizz ta' verifika tal-użu tal-enerġija fid-djar mingħajr ħlas. Wara li d-dar tkun iċċekkjata, jingħata parir adattat speċifikament tal-bżonnijiet tiegħek. Il-proċess huwa sempliċi. Tista' żżur ilma.org.mt, tagħżel żierat fid-djar u timla applikazzjoni online. Inkella ċempel fuq 222-92575 u għamel appuntament għal ħin konvenjenti għalik. Kull żjara ddum madwar 3 kwarti. Allura, x'jiġri waqt dawn iż-żjarat? L-uffiċjali tagħna jibdew billi jistaqsuk xi domandi dwar il-konsum tipiku tal-enerġija u l-ilma tiegħek. Eżempju, dwar kemm nies jgħixu fid-dar u x'tip ta' apparat għandek, min jekk għandek xkitla, sabir jew pannelli tax-xemx. Jistaqsuk ukoll kemm ilu għandek dan l-apparat u jekk tużax ta' spiss. Jekk ikun neċessarju, issir spezzjoni viżiva tal-apparat biex wieħed jara hekk hux qed jaħdem tajjeb. Wara, ngħaddu għall-binja nnifisha. Id-dar tiegħek hija iżolata tajjeb kontra klima ta' barra, għandek twieqi beħġieġ doppju, jew sistemi biex issaħħan il-kumplament tad-dar, jekk għandek air conditioner, aħjar tuża lilu biex issaħħan id-dar u dejjem għalaq it-twieq u aperturi oħra sabiex l-air conditioner ikun aktar effiċjenti. Din l-informazzjoni hija importanti għaliex kif issaħħan darek fix-xitwa u tkessaħa fis-sajf għandhom impatt kbir fuq kemm tikkonsma enerġija. L-uffiċjali mbagħad jistaqsuk dwar l-ilma u l-konsum tal-elettriku. X'tieħu l-aktar? Showers jew banjijiet? Kemm il-darba? Kemm għandek geysers? Għandek dishwasher? Hemm bżonn li jkollok 3 freezers jew tista' tgħaddi b'waħda? La darba l-uffiċjali jkollhom stampa ċara tal-użu tal-enerġija u l-ilma, jistgħu wkoll jissuġġerulek skemi li tista' tikkwalifika għalihom bħall-iskema tas-solar water heater, l-iskema tal-bjar u skemi oħra. Kollha disponibbli mir-regolatur għas-servizzi tal-enerġija u l-ilma. L-uffiċjali jgħinuk ukoll tifhem aħjar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Forsi anke jidentifikaw x'inkorrettezzi bħal fin-numru ta' residenti, jekk il-kont hux residenzjali jew domestiku, u fin-numru ta' ġranet li l-kont ikopri, u jispjegawlek x'hemm bżonn tagħmel biex tirranġhom. L-uffiċjali jagħtuk ukoll pariri kif tista' tnaqqas il-kont tal-enerġija u l-ilma b'mod li tifranka l-flus. Wara żjara jitħejja rapport fil-qosor ta' dak li kien diskuss. Dan jintbagħtlek id-dar. F'każijiet eċċezzjonali, jekk ikun hemm ħtieġa, tista' anke tiġi miftehma żjara oħra. Kif tistgħu taraw, dawn il-verifiki fid-dar huma ta' benefiċċju għalik għax jgħinuk tuża l-ilma u l-elettriku b'mod aktar effiċjenti. B'hekk tifranka l-flus fuq il-kontijiet u jkun tajjeb għall-ambjent ukoll. Fuq kollox, il-pariri mogħtija lilek ikunu mfassla apposta fuq kif int tuża l-enerġija u l-ilma. Tiskanta kemm naħlu ilma u enerġija mingħajr ma nkunu nafu, jew għax l-apparat li għandna mhux effiċjenti, jew għax l-istil ta' ħajja li drajna bih mhux ideali. Parir mingħand speċjalista dejjem jgħid. Il-pass li jmiss u li tidħol fuq ilma.org.mt jew iċċempel fuq 2229-2575 u tagħmel appuntament. L-ilma ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.